Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Iltqajna biex nofru din il-quddisa b'suffraġġju għal-mejtin kollha. Qegħdin fl-ikbar ċimiterju tal-Gżejjer Maltin u ninaqdu fir-rabta tax-xirka tal-qaddisin u ta' dawk li qegħdin jissaffew bħala knisja waħda. Fil-bidu ta' din il-quddisa għalhekk nitolbu lil Alla jaħfrilna dnubietna, jissaffinna l-qalb tagħna biex it-talba tagħna tkun tixraq lill-misteri qaddisa li qed niċċelebraw. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek Mulej jagħti widen għat-talb li qegħdin nagħmlulek. Biex kif jissaħħaħ it-twemmin tagħna fil-qawmien ta' ibnek mill-imwiet. Hekk titqawwa t-tama tagħna fil-qawmien mixtieq tal-qaddija kollha tiegħek għall-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ġob. Ġob wieġeb u qal: kemm nixtieq li kliemi jinkiteb, kemm nixtieq li jitnaqqax fil-bronz, jew b'xafra tal-ħadid u b'mili taċ-ċomp. Jitniżżel għal dejjem fil-blat. Jien naf li d-difensur tiegħi ħaj u fl-aħħar fuq it-trab irid iqum. U wara li jintemm ġildi, għodni bla laħam nara lil Alla. Lilu naraħ b'ħabib tiegħi, dak li jilmħu għajnejja ma jkunlix barrani. Il-kelma tal-Mulej. Nemmen li qed nara tjieba tal-Mulej f'art il-ħajjin. Il-Mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-Mulej u l-ken tiegħi. U d-dimmin għandi nitwerwer. Ngħidu flimkien? Nemmen li qed nara tjieba tal-Mulej f'art il-ħajjin. Ħaġa waħda tlabt lill-Mulej, ħaġa waħda nfittex li nammar f'dar il-Mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti. Biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-Mulej, jien nħares lejn it-tempju tiegħu. Ngħidu flimkien? Nemmen li qed nara tjieba tal-Mulej f'art il-ħajjin. Isma' Mulej leħen lajta tiegħi, ħenna lija u weġibni. Ejja, qed f'qalbi, fittex il-wiċċu. Jien wiċċek infittex, Mulej, la taħbix wiċċek minni. Ngħidu flimkien? Nemmen li qed nara tjieba tal-Mulej f'art il-ħajjin. It-tama fil-Mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-Mulej. Ngħidu flimkien?
Qari mit-tieni Ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, meta aħna konna bla saħħa, Kristu meta wasal iż-żmien miet għall-ħżiena. Bilkemm wieħed imut għal wieħed tajjeb, għad li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed ġeneruż. Iżda Alla wriena l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina. Aħna li konna għadna midinbin. Kemm aktar u aktar issa li aħna ġustifikati b'demmu. Insalvaw permezz tiegħu mill-korla ta' Alla. Jekk meta konna għadna qedewwa ta' Alla tħabbibna miegħu bis-saħħa tal-mewt ta' Ibnu. Kemm iktar issa li aħna ħbib miegħu. Insalvaw permezz tal-ħajja tiegħu. Mhux hekk biss, imma niftaħru wkoll f'Alla b'sina Ġesu Kristu li permezz tiegħu ksibna din il-ħbiberija. Il-kelma tal-mulej. Bil-ħaq ir-rieda ta' missieri li kull min jara lill-liben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Alleluja! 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 Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. Ġesu qal lin-nies, daw kollha li jagħtini missieri jiġu għandi, u min jiġi għandi ma nkeċċieħx il-barra. Għax jiena nżilt mis-sema, mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min bagħtni. Issa r-rieda ta' min bagħtni hija din li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Din hi ta' bil-ħaq ir-rieda ta' missieri li kull min jara lill-liben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem, u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristus. Alleluja! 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 Fis-silta mill-Vanġelu ta' San Ġwan li għadna kemm smajna, Ġesu jinsisti dwar ir-rieda ta' missieru. Din ta' bil-ħaq ir-rieda ta' missieri li kull min jara lill-liben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Meta aħna niftakru fl-eżis mejtin tagħna, niftakru wkoll f'espressjoni mit-talb tal-Knisja. Niftakru f'dawk li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi. X'inhi din il-fidi? Hija l-fidi li l-mulej bis-seta tiegħu iqajjimna mill-imwiet fl-aħħar jum. Hija l-fidi f'Ġesu ta' Nażaret li miet fuq is-salib u li fit-tielet jum irxoxta. Aħna nemmnu fil-mewt u l-qawmien ta' Ġesu u l-fidi tagħna fil-qawmien tiegħu hija wkoll il-fidi li tfarraġna quddiem il-misteru tal-mewt. Qegħdin f'dan il-post ta' skiet, ta' ħemda,
huwa post għażiż għal eluf u eluf ta' Maltin. Għax hawnhekk f'jiem ta' niket u ta' dulur wassalna il-fdalijiet tal-eżiż tagħna. Wassalnihom bid-dmugħ, bil-qalb maqsuma, imma wassalnihom ukoll bit-talb tal-Knisja. Bil-fidi li dak li aħna żrajna fl-art u li jitħassar għad jirxoxta fil-jum tal-mulej, fl-aħħar jum jgħid il-Vanġelu ta' San Ġwan, fil-glorja. L-Apostlu missierna jistidinna biex aħna infaħru lill-mulej, nirringrazzjawh ta' dan il-misteru kbir tal-qawmien. Aħna li sirna dewwa tiegħu minħabba dnub nirċievu l-ħajja fi Kristu Ġesu. Niftaħru mela falla b'Sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu ksibna din il-ħbiberija. Il-fidi tagħna stqarrejnija wkoll fis-salm responsorjali tal-lum. Nemmen li qed nara t-tjieba tal-mulej fart il-ħajjin. Dan il-post qaddis, il-post tar-raqda tal-mewt, ifakkarna fart il-ħajjin. Għaliex il-mewt hija wkoll proċess li jħejjina għal qawmien. Fit-talba tal-Knisja ngħidu il-ħajja ma tintemx iżda tinbidel. U aħna għalhekk nitolbu għall-eżiż mejtin tagħna għax l-istint tal-qalb tagħna tipperswadina li ħajjin quddiem il-mulej m'għandniex narawhom. L-għajnejn tagħna iżebbġu kemm iżebbġu ma jarawhomx. Il-widnej tagħna jieqfu kemm jieqfu ma jisimgħuhomx. Idejna ma jirnexxilhomx imissuhom iżjed. Se ma jmissu l-irħama kiesħa. Imma l-fidi tagħna, il-persważjoni tal-imħabba li ma tmut qatt hija wkoll esperjenza li nagħmluha u ma nistgħux niċħduha. Aħna nħossu lill-eżiż tagħna qrib tagħna. U għalhekk bħallum u meta niftakru fihom nitolbu għalihom u nħossu li qegħdin ukoll jitolbu għalina. Ejja qed f'qalbi fittex il-wiċċu. Jiena wiċċek infittex mulej. La taħbix wiċċek minni. Ir-ruħ jew tissaffa tfittex li tara l-mulej b'wiċċ imwiċċ. U din hija talba mhux biss tagħna li qegħdin hawnhekk f'dan il-witt ta' dmugħ, imma wkoll ta' ħutna jissaffew. Ejja qed f'qalbi, fittex il-wiċċu. Jiena wiċċek infittex mulej. La taħbix wiċċek minni. Aħna nitolbu għal ħutna l-mejtin, nitolbu li bis-solidarjetà tagħna, bit-talb tagħna, bit-talb tal-Knisja, jaraw wiċċ il-mulej u jgawduh għal dejjem. Din hija l-fidi qawwija ta' Ġob. Il-fidi li hu se jara lill-mulej. Jien naf li d-difensur tiegħi ħaj.
u fl-aħħar fuq it-trap inqum. U wara li jintem ġildi, għodni bla naħam nara lill-Alla. Lilu naraħ bħabib tiegħi. Ejjew nitolbu li l-eżis mejtin tagħna jgħaddu minn din l-esperjenza li jaraw lill-Alla bħabib tagħhom. Għatihom Mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem. U eżis imdawlin u msaħħin mill-kelma ta' Alla u bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu ejjew nitolbu lill-Missier bi Kristu Sidna ħalli jisma' dawn it-talbiet tagħna. Għall-Knisja kollha mxerda mad-dinja biex tkompli twassal dejjem u kullimkien is-sejħa tiegħek biex ninaqdu miegħek fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus biex bis-seta fdata lilhom u bl-imħabba li ġejja minnek jaħdmu dejjem għall-ġustizzja u s-sliem fost il-popli kollha sakemm ninġabru miegħek f'Ġerusalemm tas-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għall-morda u għall-kull min għaddej minn żminijiet ibsa biex jaqdu d-batijiet tagħhom ma' dik ta' ibnek Ġesu għas-salvazzjoni tad-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għall-familji kollha biex imħeġġin mill-kelma tiegħek u maqawwijin mill-imħabba tiegħek ikunu ambjent tajjeb u sod fejn it-tfal u żgħażagħ jikbru u jimmaturaw bħala ċittadini xierqa u nsara tajbin. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għalina l-koll li mqanqilin mit-tama tal-ħajja ta' dejjem inġbarna biex nitolbu għal ħutna mejtin biex bil-mod kif ngħixu fuq din l-art inħejju ruħna sewwa għal ħajja miegħek fl-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U Alla li tara fil-ħsibijiet u x-xewqat kollha tagħna. Ilqa' dawn it-talbiet tagħna u kull xewqa tajba li tnissel ġewwa fina. U saħħaħna biex nagħmlu biss u dejjem dak li tixtieq minna inti bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej ilqa' l-offerti li qegħdin nagħmlulek għal qaddejja kollha tiegħek ħutna l-mejtin biex iddaħħalhom fil-glorja ma' ibnek li miegħu qegħdin ninaqdu bis-sagrament kbir tal-ħniena tiegħu u li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Bi feġġet għalina t-tama tal-qawmien għallena. Hekk li aħna qatt li mniktin għax nafu li għandna mmutu, nitfarġu bil-weda ta' ħajja oħra li qatt ma tintemm. Għax għal dawk li jemnu fik mulej il-ħajja ma tintemx imma tinbidel. U mal-mewt tal-ġisem fuq din l-art titħejja lina mara l-dejjem fis-sema. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dussija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Salvana vinto, salvatur ta' dinja, Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U nfittxokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fkutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wird tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-Raġel Ġustaħa San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebaħ li nagħtihak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek. Nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Nitolbu. Ħati mulej id-dawl u s-slim l-qaddija kollha tiegħek ħutna l-mejtin li għal-jom iċċelebrajna dan is-sagrament tal-għajt bi Kristu Sidna. Għadna kemm iċċelebrajna fl-imkien il-misteri qaddisa u tlabna nil-mulej biex idaħħal fis-saltna tiegħu tal-għena, id-dawl u s-slim lil-ħutna kollha li marru qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija. Qalbna qawwija fil-misteru tal-qawmien mill-imwiet sejrin issa nbirku l-oqbra ta' ħutna li jinsabu midfunin hawn. Jistennew il-miġġa tal-mulej fil-glorja biex miegħu iqumu lebsin in-nuqqas ta' taħsir u l-immortalità. Jienu l-qawmien u l-ħajja jgħid il-mulej. Kull min jemmen fija wkoll jekk imut ikollu l-ħajja. U kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem.